Tliet għaqdiet mhux governattivi naqdu flimkien sabiex inatfu l-ibħra mill-ħmiġ li jarmu l-bnedmin fil-baħar. L-għaqdiet Ranieros Adventures, Zibel u No2 Plastic inaqdu biex jorganizzaw tindifa kull xahar biex itellaw minn qiegħ il-baħar kull xorta ta' plastik. Raniero Borġ li jmexxi l-paġna fuq Facebook Ranieros Adventures b'għaddas għal dawn l-aħħar 35 sena qal li fqiegħ il-baħar qed jiltaqgħu ma' kollox inkluż karozzi u tajers mormija. Kenna xi clean-up xemxija u konna ġbarna ġa 60 tajer hemmhekk pereżempju, imma ma kenniex biex naħdmu eżatt u ndunajt li kien baqa' xi 100 tajer ġoħra daw. Xi xahar ilu, xahar wara mbagħad għamilna clean-up oħra u minn 100 ġbarna 200 tajer. 200 tajer ta' mhux ċajta. Is-Sur Borġ qal li l-plastik qed isir problema kbira tant li kemm ilu jodos rad differenza minn 35 sena law qal li f'pajjiżna hawn nuqqas kbir ta' reċipjenti għall-iskart u dan qed iwassal għal iżjed ħmiġ fl-ibħra. Iżjed li nixtieq jien jixtieq jarmi. Il-Maltin aħna nixtiequ narmu, nixtiequ nibżgħu l-ambja, però m'hawnx biżżejjed bins importanti. X'issib allura? Issib il-bins Zajrem u ssib ħafna boros ma' ġembu jon kalla għax il-benz ikun full up. Raniero kien qed jieħu sehem f'attività għat-tfal bilan li jkollhom aktar għarfien dwar il-baħar, attività li kienet indirizzata mill-espert tal-ibħra il-professur Alan Dejdun kif ukoll hemm il-President ta' Malta George Vella li saħaq dwar l-importanza li tfal jitalmu dwar il-baħar sa minn xkunithom. Li mit-sena ilu ma kienx hawn plastics, però llum finqas minn mit-sena il-ibħra qegħdin ibatu qegħdin jiġu f'gati bil-plastics. Din hija attività tal-bniedem li fi żmien daqshekk qasir affettwat dal-korp enormi ta' ilma li hawn dwar id-dinja. Innaħa l-oħra wieħed irid jifhem li l-ibħra mhumiex biex sempliċement biex tom fihom jew inkella biex tgawdihom, l-ibħra huma dawk li jikkontrollaw it-temperatura tad-dinja, jikkontrollaw il-climate change, u anki ovvjament għandek mbagħad industriji enormi illi huma marbutin magħhom it-turiżmu u s-sajd. Il-President Vella saħaq li dan is-suġġett flimkien ma' dak tal-ambjent se jkunu fiċ-ċentru tal-Presidenza tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.